Il-budget tas-sena d-dieħla se jiġi ppreżentat fil-Parlament fl-24 ta' Ottubru li ġej mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Dan ifisser li issa fadal biss 4 ġimgħat u nofs biex il-Gvern jikkonkludi il-programm finanzjarju tiegħu għat 12 xahar li ġejjin. Kien għalhekk li l-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union, il-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin u l-UHM Voice of the Workers talbu laqgħa urġenti mal-Gvern sabiex ikun diskuss mekkaniżmu ġdid taż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Din azzjoni ttieħdet hekk kif il-Gvern kien ħabbar il-kola fil-budget li jmiss se tkun bejn 9 u 10 euro. Il-unions f'Mossarari saħqu li l-proposta tagħhom tassigura li l-mekkaniżmu l-ġdid jaħdem b'mod effettiv għal bżonnijiet tal-ħaddiema kif ukoll għal min iħaddem. Stħarriġ li kien sar mill-Malta Employers Association kien wera li 28% biss tan-negozji huma kapaċi li jassorbu l-pis tal-kola huma stess. U allura dan se jiġi rifless fil-prezzijiet li jħallsu l-konsumaturi. Apparti il-kola hemm stennija fil-budget għal mod li bih il-Gvern se jkun qed inaqqar mill-flus allokati għal diversi setturi, kif diġà għamel l-Università. Sa issa l-Gvern żamm skiet totali dwar minn fejn se jkun qed jissikka ċ-ċintorin biex ilaħħaq mal-pressjoni finanzjarja tal-iżbilanċ fil-finanzi pubbliċi. Skiet totali anke dwar il-futur tal-Air Malta minkejja illi kollox jindika li l-Gvern se jmur triq illi jala il-linja nazzjonali tal-ajru.